F'diskors qasir ħafna fl-ewwel indirizz tiegħu lin-nazzjon, il-Prim Ministru Roberta Bela tenna li jrid l-istabilità u l-kontinwità. Waqt li tenna l-bosta drabi r-retorika kontinwa ta' Gvern Laburista huwa naqas milli jgħix se jagħmel biex isolvi l-kriżi istituzzjonali li ħakmet lil pajjiżna fl-aħħar xhur. Tkellem dwar dik li sejjaħ il-viżjoni tiegħu iżda ma daħal fl-ebda dettall ta' x'se jimplementa jew se jbiddel f'dan il-gvern. Wieħed ukoll serħan il-moħħ iżda ma qalx kif se jasal dan is-serħan tal-moħħ li l-poplu Malti tant jixtieq. Dħalt fil-politika biex ngħid lin-nies u hekk se nkompli nagħmel. Roberta Bela ħal ġurament tiegħu bħala suċċessur ta' Joseph Muscat fit-tmexxija tal-pajjiż it-tnejn wara nofsinhar. Dan wara li Joseph Muscat kien kostret jirriżenja u l-avukata Bela eleb lil Chris Fearn u rebaħ l-elezzjoni għal-leadership Laburista. Xi ħaġa li spikka f'din iċ-ċerimonja kienet in-nuqqas tad-deputat Prim Ministru Chris Fearn, tanti li wara Fearn ġie mġiel jieħu ritratti mal-grupp parlamentari kollu, wiċċu jikxef ir-realtà ta' kif ġraw l-affarijiet.